Żewġ membri tal-Bord tal-Inġinerija jirriżenjaw ftit sigħat qabel il-Bord kien mistenni jibda jipproċessa applikazzjonijiet għal warrants minn gradwanti tal-Inġinerija tal-MCAST. Bir-raġuni ewlenija għar-riżenja tkun li din il-bidla tista' tnaqqas mill-istandards professjonali filwaqt li twassal għar-riskju ta' traċedji fil-futur. Arthur Chantar u Samuel Bonanno, it-tnejn membri tal-Malta Association of Professional Engineers, il-MAPE, ħabru r-reżenja tagħhom it-tnejn. Fitri separati lill-Ministru tal-Infrastruttura Chris Bonitz huma qalu li ma setgħux jappoġġjaw deċiżjoni li tippermetti lil gradwati minn korsijiet ta' inġinerija mhux akkreditati jiksbu warrant professjonali. Il-membri li rriżenjaw saħħu li l-korsijiet tal-inġinerija tal-MCAST mhumiex akkreditati formalment minn aġenzija rikonoxxuta mill-European Network for Accreditation of Engineering Education, b'differenza għal korsijiet offruti mill-Università ta' Malta. Bonanno tenna li l-approċċ tal-Bord kien inkonsistenti u osserva li f'każijiet preċedenti inkluż mal-Università AUM u applikanti barranin l-akkredizzjoni kienet meħtieġa. Intant Chantar staqsa jekk verament talmux lezzjonijiet mill-mewt ta' Gian Paul Sofia lura fl-2022. U ħeġġeġ li loti ta' warrants lil gradwati minn istituzzjonijiet mhux akkreditati jista' jħalli reputazzjoni ħażina fuq il-professjoni tal-inġiniera u jpoġġi il-ħajjiet fir-riskju. Minnaħa tagħha il-Kamra tal-Inġiniera aċċettat id-deċiżjoni tal-Bord u argumentat li l-gradwati tal-MCAST għandhom ikunu eligibbli.